Minn nhar it-Tnejn li ġej residenti fid-djar tal-anzjani se jibdew jingħataw id-doża addizzjonali tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Dan ħabbru d-Deputat Prim Ministru għas-Saħħa Chris Fearne f'konferenza tal-aħbarijiet fejn qal ukoll li l-anzjani se jibdew jitlaqqmu ġimgħa qabel oriġinarjament pjanat. Qal li f'żewġ tid-djar tal-anzjani hemm żewġ gruppi ta' residenti li ħarġu pożittivi għal COVID-19. Iżda konferma li l-anzjani huma imlaqma u li ma kienx hemm komplikazzjonijiet serji. Peress li qed naraw il-bidu ta' dan, li jista' jkun bidu ta' dan, ta' dawn il-numri ta' każijiet li tokonna fid-djar tal-anzjani, ġibna l-qoddim b'ġimgħa mill-programm ta' booster doses li ħanibdew nagħtu u minn nhar it-Tnejn illi ġej mis-6 tax-xahar ħanibdew noffru booster dose lill-residenti fid-djar tal-anzjani madwar Malta u Għawdex. Ħankunu qegħdin nimxu fuq il-parir ta' CDC u noffru bħala booster dose, bħala tielet doża jew Pfizer jew Moderna, ġifier dik il-vaċċin li jgħidulu RNA vaccine. Fl-istess ġimgħa persuni illi jew qed jieħdu l-kimoterapija jew ir-raġġi minħabba l-marda tal-kanċer jew ma morda bl-HIV fost oħrajn se jibdew jirċievu d-doża addizzjonali tal-vaċċin ukoll. Eventwalment fl-ewwel ġimgħa ta' Ottubru dawk li għandhom aktar minn 70 sena u jgħixu fil-komunità se jiġu offruti doża addizzjonali tal-vaċċin. Dwar il-mod kif minn issa se jibdew jisiru l-avvenimenti, anke dawk tal-massa, il-Ministru Fearne ħabbar ukoll illi fl-aħħar ta' Settembru se jiġu organizzati żewġ avvenimenti ta' prova biex tkun studjata s-sitwazzjoni tal-avvenimenti tal-massa. Dawk il-persuni li jattendu ħajkunu obbligati illi wara n-numru ta' ġranet jagħmlu PCR test. Da jfisser illi dawn l-attivitajiet li ħajkunu waħdiet ħankunu nistgħu nużawhom biex niggejġjaw biex naraw jekk dak it-tip ta' attività b'inqas restrizzjonijiet milli diġà għandna hijiex safe jew le. Jekk naraw li hija safe ifisser li dik it-tip ta' attività nistgħu nkompluha u nespandu fuqha. Mis-6 ta' Settembru li ġej se jibdew isiru mill-ġdid l-avvenimenti bil-wieqfa fuq barra illi fihom se jiġu aċċettati biss persuni imlaqma. Dawn se jkunu jistgħu jilqgħu sa 100 persuna bil-protokolli kollha imposti tul l-avveniment. Mit-13 ta' Settembru, dejjem jekk ma jkunx hemm żviluppi, dawn l-avvenimenti bil-wieqfa se jkunu jistgħu jibdew isiru fuq ġewwa. Mill-istess jum, dawk l-avvenimenti li jsiru għal persuni bil-qiegħda u jkun hemm anqas minn 100 persuna, jista' jkun hemm metru distanza biss bejn kull grupp. Għall-ewwel avvenimenti imħalta mhux se jkunu permessi. Fl-istess konferenza l-Ministru għall-Arti u l-Wirt Nazzjonali José Herrera semma l-għajnuna illi ngħatat lill-qasam kreattiv li permettiet biex mal-20 attività kulturali issir xorta grazzi għal din l-għajnuna. Minnhom ma riżultax riskju ta' żieda fil-każijiet. Permezz tal-programm strutturat maħruġ mill-Kunsill Malti tal-Arti dan il-Ministeru tiegħi bis-sosten tal-organizzazzjonijiet kulturali investejna il fuq minn 5.6 miljun euro f'għajnuna diretta lil din l-industrija. Din hija għajnuna diretta fi flus, ma tfissirx li ma kienx hemm skemmi oħrajn u għajnuniet oħra indiretti. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci qalet illi anki jekk kien hemm żieda fil-każijiet pożittivi kawża tal-Festi ta' Santa Marija, in-numru ġenerali ta' każijiet attivi xorta baqa' stabbli.